Bernard Gregg spiċċa daru mal-ħajt meta mistoqsi dwar il-proposta tiegħu li n-nies jingħataw id-dritt ikollhom kont bankarju, dritt li ilu fis-seħħ f'pajjiżna sa mill-2018 wara d-Direttiva Ewropea il-Payments Accounts Directive. Dwar din staqsejna lil Bernard Gregg li kif mistoqsi dwar id-direttiva ra fuq xiex ħajaqbad jitkellem u jibdel id-diskors. Kien għalhekk li spjegajnielu kif dak li qiegħed jipproponi diġà qiegħed fil-liġi Maltija, bir-risposta ta' Gregg tkun imbilli. Taf tgħidli xi drittijiet jagħti lin-nies il-Payment Accounts Directive? Ara l-ewwel ħaġa importanti li nifhmu llum kellna laqgħa tajba ħafna. Qed nistaqsik Dr. Gregg għaliex fit-362 jekk tippermetti li nispjegalek, fit-362 fil-programm elettorali, din tal-programm elettorali dik li qed wieħed inti fit-362, din ilha 4 snin anke skont tal-MFSA fis-seħħ, saħansitra dak li qed wieħed huwa inferjuri għal dak li diġà hemm fis-seħħ. Possibbli ma kontx taf biha? Mu veru assolutament xejn dak li qiegħed fil-fatt bħalissa mhux qiegħed jaħdem ħana nkomplu ntejbu. Mu vera xejn qiegħda fil-liġi ta' Ntejbu għana milli qiegħed fil-liġi. Saħansitra stqarrija tal-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA li tmur lura 4 snin turi ċaru tont kif dan id-dritt li issa qiegħed iwiegħed Bernard Gregg diġà huwa wieħed fis-seħħ u li minnu jgawdu l-Maltin u l-Awċin kollha. Fil-waqt li dak li qiegħed iwiegħed saħansitra huwa inferjuri għas-sitwazzjoni preżenti f'attività politika f'Birkirkara, Bernard Gregg spiċċa jgħid li l-Partit Laburista qed jikkupjalu il-proposta. Dan għalkemm il-Partit Laburista qiegħed jipproponi li l-kumpaniji privati u persuni self-employed ikollhom id-dritt li jiftħu kont bankarju.